Fil-budget ma kienem l-ebda kapitlu dedikat għal gżira Awċija, budget li tkellem biss fuq proġetti li għaddejn bħalissa, buħut minnhom li ilhom imwedin għal snin sħaħ. Budget li fl-ebda moment ma semma vapur ġdid tal Għawdex jew sptar ġdid. Ta' minkejja appelli kontinwi fuq il-problemi ta' konnettività u rigward l-standards tal-vapur Nikolaus bil-uf kbar ta' euro kuljum sabiex jinkera dan il-vapur second hand. Bekk issa konfermata l-gvern għal darbohra njora din is-sejħa u l-Awċin se jibqgħu mingħajr vapur ġdid. Rigward l-edukazzjoni Awċija, il-gvern ma semma l-ebda investimenti ġodda għajr proġetti li diġa saru jew inkella qegħdin isiru. Fis-settur tas-saħħa kollox jindika li l-isptar il-ġdid tal-Għawdex l-istess sptar li kellu jsir wara li l-gvern iffirma deal fraudolenti ta' nisptarijiet ser jibqa' biss fuq il-karta. Dan minkejja pressjoni kontinwa li saret u għadha ssir mill-poplu Awċi, korpi kostitwiti fuq kollox mill-Partit Nazzjonalista. Tant il-budget ma semma xejn lanqas dwar il-proġett tal-konnettività permanenti jew pont bejn Għawdex u Malta.